Il-katavru ta' Matthew Zara li jeb fil-15 ta' Awwissu tas-sena l-oħra inħaraq. Kif il-Pulizija din jistennew ir-riżultati tal-eżamijiet xjentifiċi dwar il-pala tassi u fdalijiet ta' Adam oħra li instabu fl-għalqa fil-qajjenza, One News huwa informat li l-Adam li instab kien kollu maħruq. Il-fdalijiet li l-Pulizija temmen li huma ta' Matthew Zara ta' 27 sena mill-Belt Valletta instabu ftit il-bot minn fejn instabu mitfunin Mario Camilleri l-imnieħru ta' 51 sena u ibnu Mario Camilleri Jr. ta' 21 sena. One News kompla jsegwi miqrib dan il-każ fejn jirriżulta li persuna jew persuni mhux magħrufa ħarqu il-katavru ta' Matthew Zara. Mhux magħruf jekk il-katavru inħaraqx ftit wara li jindifen fil-post jew inkella wara fejn mhux eskluż li il-katavru inqala mill-post oriġinali fejn indifen. Dan ar-raġuni li l-pala tassi instabet mitfuna viċin il-ħofra fejn kienu mitfunin Mario Camilleri u ibnu, waqt li l-Adam ieħor uman instab mirdum fid-demel f'parti oħra tal-għalqa. Il-Pulizija hija tal-fehma illi Matthew Zara inqatel dakinhar stess illi jeb f'jum Santa Marija tas-sena l-oħra. Dikjarazzjonijiet li għandna konfidenti li Matthew Zara kien inqatel dakinhar tal-15 ta' Awwissu tas-sena l-oħra u bl-istess mod kien ġie ddampjat fiż-żona fejn sibna il-Mario Camilleri Jr. u Mario Camilleri Sr. Fil-jiem ta' wara li Matthew Zara il-familja tiegħu kienet għamlet kuntatt mal-programm Kila Visto li jixxandar fuq l-istazzjon Taljan Rai 3. Dak iż-żmien il-familja tiegħu kienet temmen illi Matthew Zara jinstab fl-Italja jew fi Sqallija. Matthew Zara kien jgħix ma' sieħba tiegħu u 3 uliedu, żewġ subien ta' 10 u 8 snin u tifla ta' 2 fil-Belt Valletta. Matthew kien ħareġ mid-dar fis-7 ta' filgħodu tal-15 ta' Awwissu iżda ma ritornax. Dan wassal biex dakinhar stess fit-8 ta' filgħaxija sar rapport lill-Pulizija bil-karozza tiegħu taxi sewda tinstab f'Marsa Xlok l-għada filgħaxija. Il-Pulizija hija tal-fehma illi Matthew Zara inqatel btiri ta' arma tan-nar. Mill-informazzjoni li għandna illi ta' senilu inqatel ukoll with gunshots, però il-Pulizija ma rnexxilix tirrintraċċja l-arma tan-nar involuta. Kollox qed jindika illi qtil ta' Matthew Zara huwa każ ta' użura. Mill-qorti ħareġ illi Zara kien isellef madwar 6,000 euro lil Jason Gallia u talbu lura is-somma ta' 500,000 euro. Kien hawnhekk illi Gallia allegatament ammetta mal-Pulizija li ma setax ilaħħaq mal-pagamenti u kellu bosta problemi finanzjarji fejn saħansitra ma setax anke jħallas lill-impjegati tiegħu. Għalhekk fassal pjan biex joqtlu. Jason Gallia ta' 39 sena minn Birżebbuġa u Ronald Arri ta' 49 sena minn Raħal Ġdid jinsabu akkużati bi qtil ta' Matthew Zara.